Nilqakom eżis aħwa li s-soltu s-seguna fuq YouTube u fuq Facebook. Nilqawkom għal service ieħor li aħna bħal dejjem namlu bħallum is-sibt, nhar terba u anke l-ħadd ukoll. U fl-essenza tal-pastor stana llum nħeġġukom għaliex huma qegħdin imsifrin u jkunu magħna nhar it-tnejn, imma huma jsellu għalikom kollha u nħeġġukom biex xorta waħda tinaqdu magħna għal kelma ħajja li l-mulej oġbu llum ħajaddilna. Il-mulej dejjem għandu xi ħaġa straordinarja. Minnix qed naġġibha għax dak hu l-mulej tagħna. U l-lejl għandu kelma bħal dejjem ta' kuraġġ, imma nemmen li hija bħal ma tlabna fil-kamra tat-talb it's a shift laħwa. Li aħna ħaniċċaqalqu minn fejn qegħdin għal xi ħaġa aħjar. Għax dak huwa Alla tagħna u dak huwa li jgħid fil-kelma tiegħu. Għax hekk ħanaraw fil-fatt. U ħanitkellmu llum fuq xi ħaġa li ħarġet minn fom Sidna Ġesu Kristu. Personalment, jiġifieri temnu f'dak li qal Ġesu intom? 100% sal-inqas dot. Mela simgħuha. Ħanitkellmu fuq il-ħajja abbundanti. All right, il-ħajja abbundanti li jitkellem fuqha Ġesu. Issa. Tedu li il-ħajja abbundanti x'inhi? U hekk se nitkellmu llum għaliex l-għaweda Sidna Ġesu Kristu hija t-tip ta' ħajja li suppost qegħdin ngħixu. All right? Mela kif nista' ngħix din it-tip ta' ħajja? L-aħwa, dan il-messaġġ semmejtu mill-luġieħ għal ħajja abbundanti. Għaliex? Għax min m'għaddix minn xi weġa fil-ħajja. Imma Ġesu tagħna ġie biex itina il-ħajja bil-kotra, bl-abbundanza. Jiġifieri anki jekk bħalissa tkun għaddej li tgħid jew għaddejja minn sitwazzjoni li forsi ma tarax tmiem tagħha, imma fil-fatt hemm tmiem. U l-mulej mhux talli ħajġib it-tmiem tagħha, imma se joħodna minn dal-uġieħ għal dik il-ħajja li jrid joħodna hu. Il-ħajja kif tgħid il-kelma tiegħu u dik it-tip ta' ħajja li aħna rridu nemmnu li għalina. Mela Ġesu stess għalinna. Okay? Xrid jadbija eżattament. Aħna nafu fi Ġwanni 10:10. All right? Għandna l-kelma ħajja ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-weda tiegħu hi. Il-ħallil jadinna hekk sewwa. Il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq, joqtol u jeqret. Nafu, xejn ġdid. Vera? Hekk jipprova jagħmel. Imma Ġesu jgħid, jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja. U l-ħajja bil-kotra, bl-abbundanza, mhux il-ħajja biss, imma bil-kotra. U la Ġesu għalhekk hekk suppost qiegħda. Ekku. Mattew 12:35. Illum ħannitun naqaf dettal fil-kelma tal-Alla. Min ma jħux pjaċir jifli l-kelma tal-Alla. Vera? Bir-reqqa. Naraw verament x'jgħid il-mulej. U x'jrid jedinna u kif irridna nkunu. U tatek, il-bniedem it-tajjeb joħroġ ħwejjeġ tajba mill-ħażna tat-tajjeb tiegħu. Right? Jiġifieri il-bniedem it-tajjeb għandu ħażna. U minna joħroġ it-tajjeb. Imma l-bniedem il-ħażin joħroġ ħwejjeġ ħżiena mill-ħażna ħażina tiegħu. Istess ħaġa, kliem Ġesu. Il-ħażna, ix ħażna hi? Li suppost għandu jkollna. Biex qegħdin aħna nintlew. Il-ħażna tagħna
fiex tikkonsisti? X'qed naħżnu? Mattew 6:19-21 issa. Matthew 6:19-21. Tgezzux għalikom, ġejja l-ħażna, tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja. X'jistgħu jkunu daw it-teżori fid-dinja? TV, social media, il-mobile, l-AI, issa AI, kollox sareti, aqskun taf fejn int, ekkux il-veru jew mhux li tibda tara biha. Qed nintilgħu b'dal-affarijiet qed nitgezzu x'qed nisimgħu, x'qegħdin nibilgħu ġo fina. Fej kollox jitmermer bil-kamla u s-sadid, iġifieri daw joffru x'joffru, kollox se jitmermer u se jitkisser. U fejn il-ħalli li jinfdu jisirqu, tista' ma torbot xejn ma' qalbek li hu tad-dinja għax kollox se jispiċċa. Iżda ġemmu għalikom, rajt aħżen għalik, teżori fis-sema fejn xejn ma jitmermer, u la bil-kamla u lanqas bis-sadid, u fejn ma hemmx ħallelin jinfdu jisirqu. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. It-teżor. Dak li inti taħżen fik. Dak li taħżen huwa t-teżor. Issa, aħna x'għandna naħżnu f'ħajjitna. L-affarijiet talla, ovvjament. Aħna għandna nożżu l-affarijiet li aħna naqraw fil-kelma talla li għandna ngħixu bihom. Irridu nkunu mimlijin kompassjoni, jaħwan. Irridu nkunu mimlijin bil-ħniena. Irridu nkunu mimlijin balla nnifsu. Issa, jekk ma nkunux imwildin mill-ġdid, ovvjament di ħan ninsewa. Imma aħna li aħna għandna l-Kristu, orrajt, suppost aħna mimlijin dal-affarijiet. Imma il-ħażna l-ħażina x'tista' tkun? Tista' tkun offense, tista' tkun paroli void, tista' tkun ejra. U daw kollha jiġu meta aħna nintlaw bl-affarijiet tad-dinja, bl-affarijiet li naraw fuq it-TV, bl-affarijiet li naqraw li mhumiex il-kelma talla, affarijiet tad-dinja. U ġieli, mhux għax inkunu qegħdin nagħmlu xi dnub ta' barra minn hawn li nintlaw bil-ħażna li ma tkunx tajba ta' ġieli għax tkun l-affari tad-dinja, ma tkunx talla. Għax l-affarijiet li mhumiex talla, x'inhuma? Huma tad-dinja, tax-xitan. Li jibda jagħmel li jekk aħna nagħtu kasom u nimxu fihom, qegħdin nimxu fit-territorju tiegħu. Sewwa, u hekk ma nistgħux naslu għad-destin tagħna. Mela hawnhekk qegħdin naraw illum xi ħaġa li ħatoħodna għal dil ħajja abbundanti. Għax aħna meta nifmu il-kelma abbundanza moħħna mala jimur fil-flus, f'affarijiet materjali, affarijiet li għandna bżonnhom materjalment. Li dawk ukoll iwedhomna l-mulej, għax fil-fatt insibuha wkoll f'Mattew 6:25-32 iktar l-isfel, fej Ġesu jkompli jassigurana. Għat li jedinna biex aħna ma nfittxux dal-affarijiet, imma jedinna fitxu l-ewwel is-saltna tiegħi. U dal-affarijiet mbagħad jingħatawlkom. Ġifieri mhux għax aħna naħdmu għalihom jew nfittxu għalihom, aħna l-abbundanza nsibuha meta aħna nfittxuha fis-saltna talla. Għax hemm qiegħda fis-saltna. So issa meta aħna niffukaw fuq dak li hu talla fuq Ġesu Kristu nnifsu u fuq dak li jwedna fuq kelmtu, mulej qed jgħidilna la int qed tfittex lili l-ewwel, la int qiegħda tfittex
saltnati l-ewwel, l-affarijiet materjali xorta ħanatihomkom, għalhekk tiġi l-abbundanza, għaliex tiġi mingħand il-mulej. Mela, issa, però minflok din il-ħajja li Ġesu ħejja lina, x'jiġri jekk inħarsu madwarna, naraw l-oppost. Veru, naraw nies imdejqa, nies iddisprati, nies ma jistux jaħfru, dejjem mimlijin b'xi ħaġa kontra xi ħadd u ma jistux jaħfru, nies li qataw qalbhom mill-ħnina talla. All right. Nies mimlija biża. Biża. Taħkimu ukoll. U ansjetà. U nies li jgħidulek x'bajt ngħix ukoll. U l-ar minn hekk hi li ħafna drabi tismaħa minn Kristjani di wkoll. Sewwa, ġifieri maħniex qegħdin inline ma' dak li Ġesu irid, Ġesu ma qalinniex hekk. Ġesu ma qalinniex jiena ġejt biex narakom f'din is-sitwazzjoni. Imma xorta jekk qegħdin fiha nistgħu noħorġu minnha u mmorru għal ħajja bl-abbundanza. Għalhekk illum qed nidħlu iktar fid-dettall għaliex għax taf li dan huwa tip ta' evanġeliżmu li jekk aħna nuru din il-ħajja qed nagħtu glorja lil Ġesu kull fejn immorru. Dak huwa tip ta' evanġeliżmu għax qed jaraw il-vera ħajja ta' Kristu kif inhi. Qed inġibu glorja lill-ismu kull fejn immorru u kif nidru, kif ngħixu, kif nitkellmu. Għax minn dak li hemm fil-qalb joħroġ mill-fom. Jekk il-bnedem ikun mimli rabja, mimli dwejja, mimli jinnaf imrar, sa joħroġ minn fumu. Imrar, dwejja, tinduna tara, imma jekk il-bnedem mimli bil-grazzja talla, mimli bil-ħnina, bil-kompassjoni, bil-imħabba, b'dak kollu li hu ta' Kristu, dak li jkun ħajnduna anki jersaq lejk. Tinħass il-preżenza talla. Issa, jekk forsi, jinnaf, anki forsi fostna, ikun hawn minnu mimli bl-ansjetà u bil-biża, imma still m'intix ħatoħroġ hekk minn hawn. Jekk inti ġejt hekk illum, m'intix ħatoħroġ hekk minn hawn. Għax il-mulej qed jgħidlek, hemm it-tama għax mill-luġieħ li int qiegħed fih tista' toħroġ minn hawn bil-ħajja bil-kotra, kif irridek jien. Għax dik hija r-rieda ta' Ġesu, li jint tgħix il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Ħajja li mhux just you get by, ħajja li tgħix kuntent. Dik hija l-kelma tal-mulej li qegħdin ngħidu, ġifri hija skritturali, hija imniżla li l-ħajja li ġabidna Ġesu li swietu l-ħawata. Meta miet Ġesu għalina, vera, għax ħafna jiffukaw fuq li ħanaslu l-ġenna, all right, nobitna maħfura u ħanaslu l-ġenna. Tajjeb li niffukaw fuq hekk. Għax wara kollox dik l-iktar ħaġa importanti, imma Alla jrid ukoll li jidħol f'ħajjitna minn hawn. Minn hawn. Mhux xi darba mmorru ħdejh, iridna minn hawn ingawduh, ingawdu t-tjubija tiegħu. Dik li qed jgħidilna realment Ġesu, meta bagħata dik id-tbatija fuq is-salib, mhux biex ħafrinna d-nubitna, imma biex ngħixu ħajja kif irid hu. Bl-abbundanza dak li għandu hu fih. Dak li għandu hu fih qiegħed fina. Għax hu qiegħed fina. Qiegħed hemm. Issa aħna nirreleasjawh, ngħixuh. Hekk qed jgħidilna. Li ngħixu bil-kotra abbundanti tfisser li niffukaw issa. Hekk dik li hemm, irridu niffukaw. U kontinwament inkunu grati għal dak li għamel Ġesu. Għax ħafna drabi, is-sitwazzjonijiet li ngħaddu minnhom ma jħalluniex inkunu grati, għax nibdu niffukaw mhux fuq dak li ġabilna Ġesu, fuq dak li għandna, fuq dak li suppost qed ngħixu, qed niffukaw fuq dak li m'għandniex, fuq dak li nsterqinna, fuq dak li għaddejjin minnu.
ħafna drabi jeħel Alla, għaliex għaddejja minnek, għaliex għaddej minnek, għaliex għamiltina, għaliex għaddej minnek. Meta fil-fatt, muxu għet jaddik minnek, skont kelmtu għaw, għaxu għet jgħidlek jiena ġejt biex natik ħajja u l-ħajja bil-kotra. Mhix biex inti tkun imdejjaq. Issa, jekk l-attakki jiġu, ovvjament, għandna mezzi biex niġġildulhom. Imma still ma nistawx niġu f'dik is-sitwazzjoni ta' dwejjaq, ta' niket, ta' tuħ ta' qalb li dik l-għadu biss jixtieq li jarana biha. Ta' falfej biex dak li Alla sejħinna liħ, aħna ma nagħmluhx. Jaqtanna qalbna u l-iskop ta' ħajjitna ma jasalx. Imma aħna nafu li l-kol kemm aħna hawnhekk u anki dawk li qed jarawna u jisimgħuna barra, kollha għandna skop. Kollha għandna pjan. Alla tagħna ma ġabniex hekk għal xejn fid-dinja. Ġabna biex għandu pjan għal kull wieħed u waħda minna. U rrid jiġi dak iż-żmien li xi darba nidru qudiemu u naħtu rendi kont ta' dak li hu sejħinna biex nagħmlu. Ġifieri, għalhekk il-kelma tal-Alla tiġi mxandra kontinwament u min għandu widneħ ħajjisma'. Biex ħajjitna ma neħluwiex. Ħajjitna dak li Alla ġabna għalih ngħixuha. Issa, Mattew 6:25-32 ikompli jedinna bħalma edna li meta aħna nfittxu saltnatu. L-ewwel jingħatanna wkoll dak il-materjaliżmu li aħna għandna bżonn. Ġifieri, Alla jaf li qegħdin f'dinja li għandna bżonn ċertu affarijiet fin-natural u jipprovdihulna wkoll. Imma xi ġifieri tfittex saltnatu l-ewwel? Għax tiġi l-Knisja? Jew jien naf għax naqdu? Tajjeb ta' da kollu. Imma da jsir mbagħad frott ta' xi ħaġa ikbar minn hekk li tfittex saltnatu hija li tfittex lilu. Ir-relazzjoni l-ewwa. Ħafna drabi ma naslux għal din il-ħajja bil-kotra ta' falix għax m'għandniex ħinu. U jaħasra ħafna mill-fallimenti li qed naslu għalija di għax maħniex ikonna ħin għalih personalment. Tajjeb li niġu l-Knisja u naqdu flimkien mela le, anzi it's-semast li niġu u nfaħruh kif għamilna llum u li nisimgħu l-kelma u nissaħħu u noħorġu msaħħin minn hawn ġew għall-iskop ta' ħajjitna. Imma biex nimxi fil-ħajja bl-abbundanti. All right, bl-abbundanza li qed jetu fej insib il-milja tal-paċi. Għax dik hija l-ħajja bil-kotra li jinti ssib il-fullness. Il-milja li jinti ssib il-kuntentizza f'ħajtek u l-kuntentizza ma tiġix bl-affarijiet materjali. Il-kuntentizza ma tiġix b'kemm għandna flus, il-kuntentizza laqqas tiġi għax m'għandix flus. Il-kuntentizza tiġi għax issib il-Kristu. U kull wieħed u waħda minnkom kull min sabu l-Ġesu tafu x'qed ngħid. Ġifieri dan Ġesu li qiegħed fina jagħtik il-qawwa u jagħtik l-abilità li inti tagħmel dak li hu sejjaħlek biex tagħmel. Sija fil-familja, sija fil-Knisja, sija fik personali, li terbaħ kull ġlieda li tiġi kontrik. Imma jekk m'għandniex il-ħin miegħu fil-kwiet, fl-intimità, ma tistax tisma' leħnu, hemmhekk m'intix ħatasal għal ħajja bil-kotra li aħna qegħdin nitkellmu fuq għallum. Dan huwa tagħlim. Huwa tagħlim li se joħroġna minn weġat li forsi weħilna fihom. Li sissa ma nistajniex ninħelsu minnhom, imma bil-kelma tal-lum ħajrna x'inna naslu. Okay? Għax jekk verament nafdaw lil Ġesu, jekk verament nafdaw imma, inkunu nixtiequ din it-tip ta' relazzjoni miegħu, inti ma tħossokx sodisfatta
f'xejn, la fix-xogħol, la fil-familja, la mal-ħbieb, jekk ma jkollokx dik l-intimità ma' Ġesu. Xi ħaġa hija missing. Meta int ma jkollokx il-ħin għalih, ma tħossok sodisfatta, tħoss xi ħaġa nieqsa. Issa, amen, għax ħanedilkom di laħwa, aħna konna fid-dinja, imma ikollok xikollok, dejjem għandek dik xi ħaġa nieqsa. Dejjem trid xi ħaġa oħra, takkwista dak li trid, u mbagħad dejjem tixxanna għal xi ħaġa oħra. Imma il-milja tal-kwiet u tal-paċi issiba meta inti tweled mill-ġdid, meta inti issib il-Kristu f'ħajtek, hemmhekk int issib il-kwiet u l-paċi. Il-milja nedula, il-fullness, il-wholeness. Li inti tkun għandek familja fi Kristu, qatt minn waħdek, taf li għandek familja tħobbok, għandek ġenituri spiritwali jħobbuk u jmexxuk, dik ittik il-kuntentizza li int qatt ma tkun esperjenzajt. Laqqas fil-ħajja familjari tan-natural, għax kultant taqqas issiba di laqqas. Ħafna drabi ma ssibix. Meta verament nafdaw lil Ġesu, taf x'jiġri mbagħad inkunu nixtiequ relazzjoni personali u il-motivi tagħna jinbidlu. Dak li inti tkun trid fin-natural jinbidel. Anke kif naħsibha dwar il-bżonnijiet tiegħi jinbidel. Mhux kif tiddetta d-dinja. Għal-Kristjan il-milja tal-ħajja abbundanti insibuha falla u taf xiex f'kemmu tajjeb. Jekk aħna ma rrealizzajniex kemm iħobbna, ma ħnissa ħanifhmu li hu jrid din it-tip ta' ħajja lina. Hekk inti doqt it-tjubija tal-mulej, taf x'qed ngħid. It-tjubija tiegħu il-foundation li inti tkun tista' tieħu minna. Issa, 2 Peter 3:18 jedinna. Ikbru fil-grazzja u fl-arfien ta' Sidna u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Taf għaliex? Għax iktar ma tikber għalinna hekk, iktar ma tikber fil-grazzja li inti taf, il-grazzja, grace, li inti taf li l-grazzja li tefa fina maħna ma minna xej. Aħna ma għask biskin jixir inna dak li għamel Ġesu għalina fil-ħajja, it's grace. Issa, iktar ma inti tikber f'dan l-arfin ta' kemm hija kbira din il-grazzja, it's all grace, infi u bil-grazzja tiegħu, jipprovdinna bil-grazzja xi ħobbna mhux għax aħna ġifieri jistħoqilna, imma għax tant ħabna, it's all about grace. Il-grazzja tiegħu sewwa u fl-arfin tiegħu li aħna nsiru nafuh kif issir di? Kif issir? Issir bit-tiġdid tal-moħħ. Billi int ma tibqax taħseb kif itallimt taħseb, kif għalmuk il-ġenituri tiegħek, kif għalmuk, jekk ma kinux Kristjani, ovvjament, kif għalmuk il-ġenituri tiegħek, kif għalmuk it-teachers, kif għalmuk it-television. You know? Ġifieri, jekk aħna tallimna mod, meta int tintaqa' ma' Kristu, ħatibda taħseb mod ieħor. Għaliex? Għax inti titġeddet moħħok kif jaħseb hu. Issa ħafna ma jqrawiex il-kelma tal-Alla, allura qatt ma ħadd esperjenza il-ħajja bl-abbundanza għax m'intix ħatibda taħseb bħalma jaħseb hu. Meta aħna naqraw il-kelma tal-Alla, għalhekk importanti li naqraw il-kelma, meta aħna naqraw il-kelma tal-Alla, int qed taqra u qed tkun taf kif jaħseb hu. U meta int tiġi alignment kif jaħseb hu, il-ħsibijiet tiegħek jinbidlu u jsiru bħal tiegħu. Allura inti tesperjenza dak li hu irid għalik. Jiena mhux ħanibqa' naħseb iktar u naġixxi iktar fuq li nisma' fuq television, jew fuq li naqra, fuq li naqra fuq Google u fuq Facebook. Le, ma taħdimx is-sitwazzjoni hekk.
Jekk aħna rridu din il-ħajja, għax it's a choice. Jekk aħna naħsbu li ħanimxu kif naraw id-dinja tgħix. Ara, mbagħad meta jfetlinna x'niġu bżonn induru għall-kelma tal-Alla, ma taħdimx hekk. Jekk aħna rridu nesperjenzaw dak kollu li Alla għandu għalina, jekk niġi f'diffikultà, naf kif sa noħroġ minna, naf li l-Ispirtu Santu meta nitlob ħajorini għandu r-risposta lija imma rrid ikolli ħin għalih. Hekk se nesperjenzaħħa il-qawwa tal-Alla, din il-ħajja. Li tkun Kristjan ma tfissirx biss li għandek tiffoka fuq meta tħalli din id-dinja bħal medna. Ora, imma aħdem it-tfit ma' Alla. Aħdem it-tfit miegħu. Tħalli xejn jitilfek għax taf x'qed jistenna x-xitan li inti tibqa' taħseb kif taħseb id-dinja. Jekk inti tibqa' taħseb kif taħseb id-dinja jista' jaħdem fik hu. Għax il-gideb tiegħu jemnuh sewwa u jolluh fuq kollox, anzi jippruvaw igidbu dak li hemm miktub. Mhux wejja, inta toqgħod tgħix by the book, smajtu għadi? By the book, għax l-kemm darba qalu għax intom timxu by the book. Mela biex timxi. Mhux by the book tittimxi, fuq min tittimxi. Fuq li ma bniedem tista' toqgħod. Illum jedlek hekk kada jedlek hekk, illum jurik li jħobbok kada jitradik. Hawnhekk għandna kelma li ma tiddiżappuntak li ma titradik qatt. U hija l-manwali għandha tkun ta' ħajjitna. Għatuh ċans il-mulej. Anki intom li qegħdin tisimgħuni hemm barra. Għatuh ċans. Ħalli duqu taraw kemm hu tajjeb. Duqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej tgħid il-kelma. Ħin il-bniedem li jisken fih. Ħin blessed imbierek. Ġwanni, it-tielet ktib ta' Ġwanni, Third John 2 jgħid hekk, u din fiha ċavetta. Aziz, nitlob lill-Alla li kollox imurlek tajjeb, kollox imurlek tajjeb, u li inti tkun f'saħħtek, rajt ġifri hemm il-healing, l-istess bħalma inti sejjer tajjeb f'ruħek. Mela, inti qed nitlob li kollox imurlek tajjeb, qed jgħid hawn il-mulej. Kollox imurlek tajjeb, m'hemmx dik u l-oħra, kollox, kull erja ta' ħajtek għandha tmur tajjeb. Imma, u anke li tkun f'saħħtek, l-istess bħalma inti sejjer tajjeb f'ruħek, x'jiġifieri? L-istess bħalma inti sejjer tajjeb f'ruħek. Bl-Ingliż tinstema' hekk. Beloved, I pray that you may prosper. Prosper li tmur tajjeb, tistana. In all things, and be in health just as your soul prospers. Taf xieġifieri li s-soul moħħok, li ġeddet moħħok. Jekk inti moħħok, ruħek qed tistana, qed tiġġeddida, l-erjas kollha ta' ħajtek imorru tajjeb. Inkluż saħħtek hekk qed jgħid hawnhekk. Issa jew ħanemnu għalawa u ħanimxu biha inkella ġas ħalliha hemm u bqaddej b'ħajtek. U ma tasal imkien. Iġifieri, kull problema li għandna, ix fiż-żwieġ, ix fis-saħħa, ix fil-knisja, ix fix-xogħol, kull problema, jekk aħna nippruvaw insolvuha bil-modi tagħna, jew professjonali, ifhem. Ix inhi ma nista' naslu għal dik il-ħajja kotta, x'imkien ħajibqa' ċejki. Imma u qed jgħidlek, ġeddet moħħok, l-uniku ħaġa li qed jgħidlek hawn, ġeddet moħħok. Meta aħna nġeddu moħħna, l-istess mod mbagħad se nikbru f'kollox. Sa nistanow f'kull erja, għax meta inti ġeddet moħħok għandek ir-risposta ta' kollox. X'jiġifieri ġeddet moħħok? Iġġeddet moħħok li int taqra x'jgħid Ġesu, x'jgħid Alla, u nimxi accordingly. Ġifieri meta jien qed naqra x'hemm miktub u qed nemnu
u qed nirċivih, għandi r-risposta tal-problema tiegħi fi żwieġ għax m'għadniex naħsibha kif kont naħsibha qabel. Qabel kont jekk niġġieldu irrid nagħmel ġimgħa bil-geddum, tit-taddi tiegħi, all right, ma rridx inħares leħ, ma rridx nilsilu l-ikel. U jagħmel l-affarijiet tiegħu min-naħa l-oħra, sewwa, da minn sa tgħaddilna, da minn sa fl-aħħar nixbaw vera, ma wara li tkun għaddew xi 8 ijiem. Illum ma nagħmluhiex dik. Għaliex? L-ewwel net, mhux żgur ma ħux pjaċir il-mulej biha dil ħaġa. Imma illum nafu li rridu nissottomettu ruħna lejn xulxin hekk tgħid il-kelma tal-Alla. All right. U hekk meta aħna nagħmlu hekk, istantanjament ħaterġa' tidħol l-armonija. Għax hekk hemm miktub, issa ġeddidna moħħna b'dal mod, aħna sejrin tajjeb. Għax m'għadniex nagħmlu xi 8 ijiem miġġildin, u anzi, naħsbuha darbtejn biex ma niġġildux. Ġifieri qed ntikom eżempju żgħir li ngħixuh kuljum. Ġifieri qed tara l-bidla fil-ħajja matrimonjali, mhux għax ma jiġux il-problemi, jiġu, imma llum tallimna asma' aħjar kelma nieqsa milli kelma żejda. Aħjar inħalliha tgħaddi tiegħu milli tgħaddi tiegħi għaliex għax il-mulej li jgħidli l-ewwel waħda li jekk nissottometti lej ir-raġel u mbagħad irid jagħti rendi konta kollox. Sewwa għax hu ras u law ras irid jieħu kollox fuqu mela hu. Sewwa allura L-aħwa, fi Kristu dejjem hemm xterbaħ jekk tobdih. Ħafna jibżu mis-sottomissjoni, taf li fiha ċertu freedom vera. Imma murajda mara tad-dinja di, mhux hekk tgħidlek u melandum. Dak huwa eżempju, li prattikament ngħidlu Ġesu grazzi li int qiegħed f'ħajti. Ġifieri, ġeddidna moħħna. X'jgħid fuq iż-żwieġ. Bl-istess mod tista' ġedded moħħok kif taġixxi ma' tfal. Jgħidlek mis-sirijiet tkunux daqshekk ibsin ma' wliedkom, tiddixxiplinahom iwa, imma mhux teseġera tfal. Issottomettu ruħkom lejn il-ġenituri tagħkom għax hekk Alla jrid. Ġifieri, meta aħna nobdu tidħol ċertu armonija. U prattikament dik hija tip ta' ħajja bil-kotra li aħna qegħdin illum nippruvaw nispjegaw. Sewwa issa bħalma semmejna ta' żwieġ hemm fis-saħħa. Is-saħħa ukoll meta aħna nġeddu moħħna, all right, li Alla bagħat lill-ibnu biex jissallab biċċer fuq is-salib biex mhux biss fejqgħu ħafrinna dnubietna, thank God għal-dek, għalek, imma Ġesu ġim sawwad biex aħna nfiqu. Mela dik hija verità li jien irrid niskoprija. Irrid nibqa' dig li sakemm nara l-fejqan f'ħajti u ma naqtax qalbi u ngħid mhux vera bħalma jgħidu ħafna, dak spiċċa kif spiċċa. Hekk tgħid spiċċa, insad-bagħti għax ħatibqa' kif int. Imma jekk aħna nibqu insegwu dak li qed jgħid fuq il-fejqan, illum jew għada ħanaraw il-fejqan. Issa Ġesu għalhekk għala dawk is-swat aħna nemmnuha u nirċivuha. Sewwa il-metodu ikun dejjem differenti għalhekk ir-relazzjoni ma' Ġesu. Għax lilek fejqek hekk, l-oħra fejjaqa hekk, il-dak fejqu hekk, allura he wants dik il-ħaġa persona. He's a personal God. Hekk irid, għax dak li hu tajjeb għal wieħed. Mhux tajjeb għal ieħor, wieħed għandu bżonn jgħaddi minn triq biex jasal. Għax għal Alla iktar tinteressah li inti tasal ħowl. All right. Qudiemu milli tasal imfejja u forsi ir-ruħ tibqa' mitlufa.
Ġifieri għandu ħafna modi kif iwassalna. Imma meta aħna nfittxu l-ewwel is-saltna tiegħu, l-affarijiet l-oħra jiġu awtomatikament. Sija fil-familja l-aħwa, relazzjonijiet, saħħa, finanzi, okay? Imma jekk ma tistanax ruħna l-ewwel, ġifieri jekk ma nġeddux dal-moħħ, all right, u nkissru dak li aħna konna naħsbu qabel, u kif konna naħsbu, u kif naġixxu, u dak li sfortunatament tallimna fih omorna kollu qabel ma ntqajna mal-mulej. Qabel ma aħna nġeddu dal-moħħ, maħniex ħanaraw manifestazzjoni ta' din il-ħajja. U di rridu nitalmu. Le, nista' tiġi awtomatika. Għalija, we have to fight. Għaliex? Għax għandna għadu ma saqajna li jipprova jfixkilna l-ħin kollu. Ix-xitan hija tem għalhekk biex jipprova jtelfinna din il-ħajja. Imma Ġesu aċċertana. Għax għalinna mal-ewwel li l-għadu il-ħallil ġi biex jisraq joqtol jfarrak. Għalinna! ġifieri joqgħodu attenti. Imma għandna lilu li ġi biex jagħtina l-ħajja, il-ħajja bil-kotra tagħna l-armi, tismu tagħna d-dem tiegħu biex aħna nkunu nistgħu protetti bih, tagħna l-isem tiegħu li jkisser kull katina minn fuq ħajjitna l-ħama. Ejja nemnuh dan. Ejja nemnuh. Mela, the keys ġeddet moħħok. U solvilek il-problemi kollha. Ġeddet moħħok. Aħseb kif jaħseb Ġesu. Mhux kif taħseb int u tipprova bil-kif taħseb int tasal għal dak li jrid Ġesu. Le, għax min tista' tasal. Mela, jekk ma nifqux naħsbuna ġixxu kif ġejna programmati l-aħwa, all right, dak li aħna qegħdin nitkellmu fuq llum maħniex se narawh. Issa, kif taf jekk tkunx wasalt? Kif tiskopri jekk tgħid isma' jiena wasalt f'dak l-istat li ġeddit moħħi? Tgħid li kif insir nafek li moħħi huwa mġeddet issa. Ovvjament inti tafek inti x'qed taqra l-kelma għax bekk tiġi imġedda moħħok, imma tista' tagħmel test għalik innifsek. Għadek tgerger. Huwa test li tajb nagħmluh. Għadek tgerger. Jekk qed tgerger ġifieri kliem ta' dubji, right, ejja niftakru x'forza għandna f'dal ħalq. Mela, jekk għadek titkellem kliem ta' dubji, biża' lek, kollu semmi n-nuqqas, tiffoka fuq n-nuqqas li għandek. Ansjetà. Ejja noqogħdu attenti. Għax hemmhekk tkun taf li għadu moħħok mhux imġeddet. Għax jekk moħħok ikun imġeddet kull jum bil-kelma talla, il-moment li toħroġlok kelma li mhijiex kif suppost, bub tinduna, tgħid ara, reġġa' lura u kissera f'isem Ġesu Kristu. Dik hija l-ħajja Kristjana. Għax inti tinduna. Allura kissera dak il-ħin. Dak kollu li jkun ħareġ li mhuwiex skont il-kelma talla, tħallihx. Tħallihx għaddej fl-atmosfera fuq ħajtek, għax illum jew għada il-kelma talla tedinna rridu nagħtu rendi kont ta' kull kelma li toħroġ minn fomna. Kull kelma. Issa, il-meditazzjoni li qegħdin ngħidu tal-kelma talla l-aħwa li bekk inġeddu moħħna, right? Hija mhux li taqra il-kelma biss. U di importanti, għax mhux se jsir l-ebda tibdil. Jekk aħna naqgħodu naqraw il-kelma biss. You have to meditate. Taf x'inhi meditazzjoni? Meditazzjoni tal-kelma għax bħala Kristjani rridu nkunu Kristjani prattikanti. Mhux Kristjani tal-isem biss. Titlu niġi l-Knisja npoġġi bil-qiegħda jgħaddu satej u mbagħad immur id-dar u kollox jibqa' għaddej. Ejja nifqu nagħmlu hekk għax maħniex qed nagħtu glorja l-Alla. Irridu nagħtu glorja l-Alla l-aħwa aktar, irridu nixelu iktar bħal dik il-lampa fuq l-olja, irridu nkunu nidru
differenti. Il-meditazzjoni tal-kelma tagħna hija inti qed tikkontempla fonda, right, din il-kelma u tapplikaha f'ħajtek. Ma tistax tibqa' tgerger għax hekk tgerger qed iġġib saħta fuq ħajtek. Inutli li Ġesu jgħidlek jiena ġibtlek il-ħajja bil-kotra għax hekk ħatibqa' tgerger. Ħatkissirha. Aħna għandna responsabilità. Vera, Ġesu kollox għamel, it's done. Fih kollox ħejja, issa sta għalina li nirċievu li we position ourselves ora għal din il-ħajja biex aħna naraw il-mirakli ta'. Suppost li qegħdin naraw il-mirakli. Jekk aħna nemmnu. Mela il-meditazzjoni x'tagħmel? Alright, inti timlilek moħħok. Il-mument li inti taqbad il-kelma bis-serjetà u taqraħ u tagħmilha tiegħek u tgħixha, taf x'tagħmel? Moħħok jintela biha. U l-għandek moħħ. U mbagħad la jkollok moħħ ta' dwejja, la jkollok negattivitajiet, la jkollok ħaġa waqqas oħra. Għax int tażel li timliħ biha. Imma bl-istess mod tista' timliħ b'affarijiet oħra. Tista' timliħ b'affarijiet jinnaf ta' social media li tisma' u tara fuq Facebook u kollox. Għaliex tgħid li nsemma dawk? Mhux dak saret il-ħajja. Mur x'imkien illum. Fuq tal-linja, l-isptar, il-ħwienet, il-bank, il-familja waqt li kell, anki fil-knisja. Kulħadd għaddej bil-mobile. Tal-biża'. Għasanna sekonda libera. Robot. Exactly. Robot. Ejja vera nikkontemplaw laħwa x'qed ngħixu. Ma nħalluwix taħarbinna hekk il-ħajja. Għax meta xi kultant tibda tara l-affarijiet li jiġru. Kif illum għada maħniex, tisma' dak l-accident, dak li qed jiġri hemm affarijiet li qed jiġru anke jinna fin-natural mal-tempati, mwiet u dan tibda tgħid imma jien qed neħli ħajti jew qed ngħixha full. Meta aħna verament ikonna l-ħin għal-mulej dal-affarijiet meta nkunu fil-kwiet taf li jġibhomlok f'moħħok. Jġibhomlok hekk ara quddiem għajnejk. Biex inti titgħallem tapprezza dak li hu verament iridek tagħmel u tapprezza. Ma neħluwiex dil-ħajja l-aħwa. Għax tgħaddi hekk ara bħal ziffa u tibda tgħid ara naqa' kif ħlejt. Ma milċek u ma milċek u ma milċek. Ġifieri, it's not worth it. Irridu ngħixu u għax għandna ngħixu inqas mill-livell li jridna ngħixu. Għaliex? Meta hu miet u ġabinna din il-ħajja ma tanix just a life hekk tiġi kif tiġi. Life ħajja ta' ċertu standard. Ejja nġibulu glorja l-aħwa. Waqt il-worship illum verament ħassejtni fis-seba' sema. Għax meta nfaħruh, meta inti tfaħħru vera li hu qed jieħu pjaċir, imma int li tagħmel, int tibda tħossok int televa ruħek, tibda tħossok f'dak il-livell meta tfaħħru għalik kważi. Vera li lilu qed ittieħ il-glorja u jridu l-worship, imma għalhekk irid li nfaħru għax għalina it's doing us good. Li natenna it's a weapon għalina li aħna inħossuna f'dik il-preżenza li we are aware li hemm il-preżenza tiegħu. Tinsa kollox, jaddilek kollox. Għalhekk fis-sem hemm il-fullness. Għax il-ħin kollu għaddejjin, mhix din naqra li nagħmlu hawn. Ġifieri f'Ġesu hemm din it-tip ta' ħajja. Il-meditazzjoni fil-kelma timlilek moħħok u qalbek u ġiblek sens ta' paċi anki f'nofs ta' baħar ta' nkwiet. Ġifieri jekk bħalissa għaddej mill-inkwiet taqtax qalbek. Taqtax qalbek. Immedita fuq il-kelma xtejt fis-sitwazzjoni tiegħek. Mhux fuq dak li qed tgħaddi, xtejt il-kelma fis-sitwazzjoni tiegħek. U tara x'differenza.
kif jgħidha Alla, kif tgħidlek id-dinja, kif qed tgħixha, kif inni fuq Facebook, kif inni fuq YouTube, kif jgħidha l-AI u kif hekk u kif hekk. U tara differenza. Imma għati l-priorità lill-kelma tal-Alla jekk trid tgħix ħajja li ma tfalli qatt. Diki. Issa, għandna frus li nistantikom u l-żgur li se jqawwukom il għaliex ħanibbekkja dak li qed ngħid bil-kelma tal-Alla b'xemm miktub. Mela, Kolossin 3. Issimgħu Alla kemmu kbir u kemmu tajjeb. X'jgħid fil-kelma tiegħu. Kolossin 3 minn 2 sa 3. Aħsbu, ismaħħa. Importanti imma aħsbu, jiġifieri moħħok titġeddu b'dal mod. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema. Ma tistax taħseb fuq il-ħwejjeġ tal-art. Sewa, aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux dawk tal-art fil-fatt hawn miktub ara. Għax intom mittu. You are dead to this kind of life. Jekk għadna ħajjin għal din it-tip ta' ħajja, mela maħniex qed naħsbu fl-affarijiet tas-sema. Mela aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art għax intom mittu, imma ħajjitkom moħbija flimkien ma' Kristu falla. Għandna ħaġa waħda malla jekk aħna ngħixu f'dis-sistema. It-tipiti taf kif jgħidha the Passion Translation. Yes, feast jgħidlek on all the treasures of the heavenly realm and fill your thoughts with heavenly realities. ċifri dawn huma realtajiet mhux fantażija ta'. Huma realtajiet jeżistu veru qed jgħidilna qed jaċċertana hawnhekk. And not with the distractions, bid-distrazzjoni of the natural realm. Jiġifieri ir-realm naturali dak li aħna ngħixu fih huwa kollu distrazzjoni. Distrazzjoni. Ara fiex qegħdin ngħixu aħwa. It's true. True. Dik hija t-tip ta' ħajja li qegħdin ngħixu, imma il-Mulej Ġesu qed jgħidilna hemm ħajja oħra li tista' tgħix minn hawn. Mhux meta tmur il-ġenna ta' minn hawn. Ġifieri nistgħu niġġilduha din it-tip ta' ħajja li lilna tiddistrazzana, distracts minn dak il-path, dak it-triq, dak il-passaġġ, il-ġerni, il-vjaġġ li aħna suppost qegħdin nimxu sakemm naslu għall-eternità. Dawn huma affarijiet li ħafna mid-dinja ma jagħtux kasom, wara ma tmurx issemmihomlhom. Ara ma tmurx issemmihom. Imma they are realities. U ma rridux ninħasdu u neħdu xi sorpriża. Aħna rridu nkunu dejjem lesti on the alert. Dik hija r-realtà tal-ħajja. Kien hemm żmien meta aħna konna għadna fid-dinja li ma tkunx tagħti kasom dal-affarijiet, anzi, biss jgħaddulek minn moħħok. Għalhekk irridu nirringrazzjaw l-Alla kull ħin u kull moment, amen, li aħna jnejna nfetħu u li nistgħu niftħu għajnej ħadd ieħor. Dan huwa evanġeliżmu ta' wkoll li aħna ngħixu din it-tip ta' ħajja, għax hekk jarawna ngħixu dit tip ta' ħajja. All right. Mhux jistmerruna, imma jkunu jridu dak li għandna. Hija r-rikkezza tal-Alla. Mela dik waħda ġagbu. James 1:17. Ara x'jedinna. Kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi mis-sema jinżel mingħand il-Missier l-għajn ta' kull dawl li fih ma hemm ebda tibdil u anqas dell ta' tidwir. Jiġifieri dak kollu li Alla jgħid li qiegħed iwiegħed la fih tidwir, laqat se jdurlu, laqat illum jetek u għada jetek. Right? Mem lebda tibdil fih u laqqas se jerġa' jibdielu.
ġifri meta jedinna isma' il-kelma tiegħi ma terġax lura għandi qabel tkun wetqet dak li jimbatta tagħmel f'Ġeremija. Ejja naħduha bis-serjetà. L-aħwa, il-kelma tiegħu daqshekk hija vera. Rumani 15, vers 13. U Alla tat-tama. Mela Alla huwa tat-tama. Jekk qalbek hija maqtuha, qed jgħidlek it-tama xin Alla tat-tama, mimli tama. Alla tat-tama jimlikom il-koll bil-ferħ, mhux hekk? U slim bil-fors. Jekk Alla mimli tama għal dak li aħna tajna qalbna minnu, se jimlik bil-ferħ u se jimlik bis-slim. Għaliex għax jekk temmen fih u jekk tafdaħ se jħilsek. Daqshekk qed jgħidilna. Permezz tal-fidi tagħkom imma, isma' ħanerġa' naqra. Alla tat-tama jimlikom il-koll bil-ferħ u slim permezz tal-fidi tagħkom. Mhix tal-pastor jew tal-leader, il-fidi tkun tiegħek. Għax inti tafdaħ. Aħna niġu għaw nitalmu vera minant l-allima tagħna, minant il-pastors tagħna, imma mbagħad il-fidi tagħna ta' tittaħdem. Aħna hawnhekk niġu nintlew, niġu nissaħħu, niġu nitalmu, imma mbagħad rridu naħdmu aħna bil-fidi tagħna stess, irridu nħadmuha dik il-fidi. U hawnhekk qed jgħidlek permezz tal-fidi tiegħek int se ssib il-ferħ u slim għaliex sabiex it-tama tagħkom toktor bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Ġifieri, mbagħad il-qawwa li hemm fik tal-Ispiritu Santu bil-fidi li inti għandek ħataħdem. Illum qed il-mulej qed jorina kif inħaddmu din il-ħajja Kristjana. Kif qegħdin tinnutaw mhijiex ħajja li qomt filgħodu u jiġi kif jiġi kollox, mhijiex hekk. Hija ħajja dixxiplinata, hija ħajja planned, imma hija ħajja vittorjuża. Hija vittorjuża u hija worth living. It's worth living. Filippini 4:19, Philippines. Jimlikom Alla tiegħi b'kull ġid fil-ħtiġa tagħkom, f'kull m'għandek bżonn ħajjimlik. Permezz skont l-għana tal-glorja fi Kristu Ġesu. Skont l-għana tal-glorja fi Kristu Ġesu. Biex inhu mimli Ġesu? Mhux bl-abbundanza. Mela skont dik l-abbundanza li hemm ġo Ġesu lilek se jimlik biha. Mela jimlikom Alla b'kull ġid skont l-għana tal-glorja li għandu Ġesu fih. Itlob ilu għejdlu mulej Ġesu. Dak li u tiegħek huwa tiegħi. I claim it, I receive it in Jesus' name. Inti tittejdilu di, mhux you just know, mhux li ta' just taf li Alla mimli bda l-affarijiet. Irċivija. Għejdlu, it's mine. Il-fidi taf x'inhi tieħu, it takes. Meta qed jgħidlek uża l-fidi tiegħek, jiġifieri take it. U int toħodha persenek billi tgħidha. I receive grace. I receive your love, Lord. Dak kollu li inti għandek, I receive, Jesus, your mercy, your grace. Dak kollu, your provision, I receive it all in Jesus' name. Ek nirċievu bil-fidi. L-ewwel Ġwanni 4:18. Fl-imħabba ma hemmx biża. Di fiha x'tifhem. L-imħabba sħiħa tkeċċi l-biża l-barra. Għandak il-biża? Biża. Kulħadd ikollu xi biża ta' xi ħaġa xi kultant. U mhijiex feeling sabiħ. Il-biża tipparalizzak. Issa, bl-Ingliż jgħidlek perfect love casts out fear. What perfect love? Jien kemm ħanħobb jien, kemm ħanħobb perfettament, bekk ħatitlaq li l-biża mhix qed jetekta. Irridu nitalmu naċċettaw ir-realtà ta' mħabbtu għalina li qiegħda fina dik il-biża, dik li ħatkeċċi l-biża l-barra. Meta inti tifhem li hemm imħabba daqshekk kbira ġo fik. Imħabba
Biża, alright, li din il-mħabba ta' Kristu ma tħallix il-biża tikkontrollak. Meta inti li għandek dik it-tip ta' mħabba kbira fik ta' Ġesu, li jules li għamel kollox għalik, il-biża titlaq il-barra. Ma tikkontrollakx. Jekk qed nibżu minn xi ħaġa f'ħajjitna, l-imħabba t'Alla tenna, right, meta inti taf kemm iħobbok, tenna nissuperaw il-biża taf biex billi inti tistrieħ fiċ-ċertezza, right, inti ħatistrieħ fiċ-ċertezza li tant iħobbok li din se tissuperalek il-biża li qed tipprova tikkontrollak. Jekk inti ddur lejha ħallajnuna. Jekk inti ddur lejha ħallajnuna, il-biża li hemm mhix ħatibqa' hemm. Għax imħabtu ħatqaċċa dak l-erq ta' biża, alright, u ma tibqax tibża. Għax int dort leħ u ċerta li ħajjejnek. ċerta li mhux se jħallik tibqa' tereq f'dik il-biża. Allura it casts it out. Għalhekk jgħidlek perfect love casts out fear. Hija din it-tip ta' mħabba kbira li ħatqaċċat il-biża l-barra. Li taf ma tħallix li l-biża tikkontrollak. Ġesu ħajjejnek teleminadik. Għax u lest li kull min idur leħ it-teħlajnuna. Qatt smajtu b'xi ħadd intom li dar lej Kristu u ma taħx għajnuna. Għax jiena qatt ma smajt. Il-bniedem li ma jirċivix għajnuna għax ma jkunx dar leħ. Ma jkunx ġifri verament qed jafda fih. Għax ħafna drabi aħna nfittxu għajnuna minn bnadi oħra u jipprovdilna għajnuna ta' minn kull imkien. Ġifieri anke b'ta' madwarna. Imma let's be sure that he provided it. Li u provdija kollox li u x'inhu li għandna it's provided from him. Mhux provdejni aħna. Ġibni aħna. He provided it. Għax tajna l-ewwel il-priorità lilu. Itgħallem afdaħ, itlob u emmen f'imħabtu. U esperjenza din li mħabba kull jum. Mhux għax illum qed inħossni tajjeb mela tgħaddi. Le. Aħna l-min inħobbu kull jum irridu narawh. Vera? Ma tgħaddix ġurnata lil dak li tħobb ma tkunx tidu miegħek. Lil-uliedek, lill-familja. Aħna rriduh dejjem magħna. L-imħabba t'Alla hija l-kura naħluha di, il-kura għal kull insigurtà. Whatever insecurity you have, għandek l-imħabba t'Alla hija l-kura. Qatt mhu se jkun kontrik, imma x-xitan ibqa' ċert li hu kontrik. Immaġina ħajtek mingħajr Alla. Għatta d-dirtilkom minn raskom meta naraw it-taħwit li għaw fid-dinja tgħid imma kieku m'għandix il-Ġesu. Vera? Hekk tibda tgħid, ma x'ħajja mingħajr Ġesu, kif jgħixu mingħajru? Għas tista' tgħix mingħajru. Għas tissogra toħroġ minn ġodarek. Hekk ma jkollikx il-Ġesu miegħek, vera? You are aware of him. Bekk tkun bold u ma tibżax. Illum, hekk is-suq, meta toħroġ is-suq. Hekk tibda towden u taħseb ma xiex tista' tintaqa' fit-triq. Għas toħroġ. Imma la tkun tlabt, la tkun kellimt miegħu il-mulej, tlabtu l-protezzjoni, tlabtu jmexxik il-favor tiegħu kull fejn tmur. Mbagħad tħossok strong, tħossok bold u tgħid issa nista' mmur kull imkien. Vera? Għalhekk in-nies tal-Alla huma differenti. Kieku m'għandix lil Ġesu, kieku ma naf kemm nitwerwer, ma mmurx hemm u ma mmurx. Imma Ġesu fija immur kull imkien, niffaċċja l kulħadd. Alleluja. Thank you Jesus. Lawa. We are a special people. Aħna nies speċjali. U toqgħodux tiddejqu tedwa għax mhux qed tgħid għalik, qed tgħid għalih li hemm ġo fik. So, fi żmien ibes u mumenti ta' insigurtà, taf x'jiġri,
Ix-xitan jaħdem overtime. Tafu kemm jaħdem meta nkunu għaddejjin minn xi battalja 24/7, eżatt sewwa qed tgħid, taf għalfejn biex jibda jikkonvinċina li Alla mhux dieħel għalina. Li ħajħallina hemm. Li mhux jisma' talbna li d-darba hemm ħanibqu. Il-ħsieb, the mind, il-battlefield hija l-moħħ. Għalhekk iridu kontinwament inġeddu il-moħħ. Il-ħin kollu rridu nġedduh moħħna għax l-attakki il-ħin kollu ġejjin hemm fil-moħħ. Allura make sure li daily you renew your mind. Il-renewing of the mind hija ċavetta. Right? Ħalli jekk jiġi bil-battalji u l-vleġġed ġo l-moħħ, tiġa jkollok moħħok ippreparat, right, bil-weapons lesti ġo fih biex jiġu xin jiġu il-vleġġed, bub, jerġgħu imorru lura minn fejn ġew f'isem Ġesu Kristu. Alleluja. Tħallihx jisraqlek il-verità ta' kemm iħobbok Alla. Għax dik jipprova jisraqlek kemm iħobbok Alla. Rumani 8:38-39. Jedinna hekk għax jiena żgur li l-mewt, l-ħajja, l-anġli, l-qawwiet, l-żmien tissa u la tiġej, l-setat, l-oli u laqqas il-font u l-ebda ħliqa oħra ma jistu underline, jifirduna mill-imħabba talla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Dik hija a great promise. F'Ġesu Kristu Sidna għandna l-imħabba talla u aħna mimlijin bih b'Ġesu. Sakemm nibqgħu nirrifjutaw li nħallu xi ħaġa tisseparana minn din l-imħabba hekk kbira talla, tafu x'inhu? Aħna żgur ikollna l-vittorja. Tħalli xejn tisseparak mill-imħabba talla u dejjem tkun vittorjuż. Hija l-bażi, il-fundament, il-foundation hija li jint taqbad kemm iħobbok Alla. Li lest li jagħmel kollox għalik, li kelmtu hija veru, li kelmtu ma tqarraqx u li jekk qallek hekk ħajsir hekk. Tiddubi ta' qatt. U dak tikisserħan dik hija il-milja li qed nitkellmu fuq għallum il-ħajja bil-kotra. U meta aħna nimxu b'din is-sistema u nħadmu u moħħna dejjem jiġi mġedded b'din il-verità, imexxina fejn għandna nimxu u naraw anki l-barkiet materjali mbagħad għax inkunu qegħdin nimxu fil-pjanijiet tiegħu. U l-pjanijiet tiegħu huma x'għedilna l-kelma, pjanijiet ta' ġid u mhux ta' ħsara, pjanijiet li jtuna futur mimli tubija u mimli ħajja. Ġeremija 29:11. Pjanijiet ta' ġid u mhux ta' ħsara li jtuna futur mimli ħajja u mimli ġid. Hekk tgħid il-kelma tiegħu. Ġifieri qatt ma jista' jkollok futur li ma jkunx tajjeb u li ma fihx il-ġid, skont il-kelma tiegħu. Issa, it-talb X'stawa talb biex nagħlaq dal-waqt. It-talb huwa l-answer ta' dan kollu. Għax jekk ma nitolbux, maħniex qegħdin fis-salbna. Maħniex parti mis-salb, maħniex qed nitkellmu mal-kreatur tagħna. Issa, keys to answered prayer, għax ħafna jedulek, isma' jiena nitlob u ma naqlax. X'jiġri allura? Sib skrittura. Keys to answered prayer. Aqbad skrittura biex inti kollok riżultati tat-talb tiegħek. Aqbad kelma għas-sitwazzjoni tiegħek. Xtejt il-vers fuq il-kelma tiegħek. Mela ssib skrittura bweda għal bżonn speċifiku tiegħek. Ara xi tgħid fuq dik il-bżonn u itlob biha. Whatever jgħidlek fuqha, għandi bżonn il-finanzi, mulej jipprovdili skont l-għana tal-glorja fi Kristu Ġesu. Mela ħan nitlob dik. Għandi bżonn ninfiq bil-ġrieħi tiegħu jien fejqa. Mela ħan nitlob b'din u niddikjara din. Għaliex għax qed naqbel mal-kelma tiegħu. Issa, once li għamilta, emmen li rċivejt mal-li tlabt. Daqshekk. Meta inti temmen li rċivejt mal-li tlabt,
biex tara il-manifestazzjoni trid tirċivija, tittemmina. Umbagħad tara, mhux tara, meta tara temmina, inti temmen l-tlabt mela rċivejta. Immissa it-tielet waħda hi fejn jibda it-test. Għaliex? Għax you have to guard hawnhekk il-moħħ. Għalhekk irridu nġeddu. Għaliex? Għax l-attakki, l-ħsibijiet jibdu ġejjin, il-vera battalja tibda minn hemm. Right? Għax sakemm inti tirċievi dak li inti tkun tlabt, il-ħsibijiet se jibdu ġejjin. Imma ġej, imma le, imma hekk, u x'joħroġ minn ħalqek jiddetermina dak li inti ħatara. Alright? Mela, it-talb daku, issa jekk ma nimxux hekk, maħniex ħanaraw riżultati kif qed jgħidilna l-mulej. Alright, ġifieri nitolbu, nemmnu li rċivejnieh, il-mument li nemmnu nifqu anke jekk ikollna ħsibijiet mhux daqshekk sbieħ, alright, imma guard your thoughts. U l-ħsibijiet li jibdu ġejjin jekk ma jkunux skont dak li tlabna tajjarhom. Ara ma joħorġux minn ħalqek, għax hekk joħorġu minn ħalqek tkisser dak li tkun bnejt. Ara ma jiġix answered prayer imbagħad. You will get no results. Dik hija l-modi ta' kif huwa t-talb. Fil-fatt, x'jedilna Philippians 4:8, mill-bqija ħuti dan għandkom taħsbu, ġifieri mhux xi ħsieb li jista' jidħol minn taħt. F'kull ma hu veru jgħidlek, f'kull ma hu xieraq. Il-kelma hija vera, iva, hija xierqa, żgur. F'kull ma hu ġust, hija ġusta l-kelma. F'kull ma hu safi, f'kull ma jiġbed l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu nur. Ara kemm irridu moħħna nżommuh ċertu livell. Sewwa, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu tifħir. F'dan tidu taħsbu. U f'kull ma tallimtu u ħadtu minn għandna tgħid il-kelma u smajtu u rajtu, għamluh. U mbagħad Alla tas-sliem ikun magħkom. Mela il-ħajja li qegħdin ngħidu mimlija barka, mimlija sliem u mimlija direzzjoni ta' naf kif għandi nimxi, m'għandix konfużjoni f'ħajti. Ora, dik tiġi għax jien qed naħseb kontinwament kif qed jgħidli hawn. Jekk immur on the other hand, la ħajkolli sliem u la ħajkolli barka u laqqas se jkolli ħajja bil-kotra. Tista' mhux tiġġielidha bin-natural għax ma ġġibiex. Dik hija l-prinċipji tal-mulej. So, wasalna fit-tmiem l-aħwa. Nemmen li kienet kelma ta' kuraġġ għax kulħadd ikun għaddej minn xi ħaġa f'ħajtu. U l-mulej dak li rrid illum għax ħassejt fl-ispiritu tiegħi li dan ix-xift li ġej f'din il-knisja b'mod partikolari, anke ħareġ fit-talb, u naf li qed jiġri anki fejn uqiet il-pastor, grazzi mulej. Bħalissa f'dik il-konferenza li qegħdin, it's about restoration, healing, għax Alla huwa hekk, Alla ta' restawrazzjoni u ta' fejqana jew ndaħluha f'rasna di. Ġifieri dik huwa li hu jrid. Sewwa, allura dak li llum smajna, ovvjament, hija minna, huwa għax irida hija rrida tiegħu. So ask yourself, verament, għax dan huwa t-triq li aħna nikbru. Għalfej edaw illum? Għalfej ġejt illum? Għalfej edaw mulej? Edaw ġas biex għax illum is-sibtu suppost niġi? X'qed nagħmel hawn mulej? Jew għax ma nistax ngħaddi minn għajrek. U rrid nintaqa' ma' ħuti biex infaħrek. Jew għax irrid ninħeles, jew għax irrid infieq, jew għax irrid nikber mulej, għax naf li inti s-soluzzjoni ta' ħajti. Għalhekk qedaw, dak huwa l-iskop tajjeb li jint qedaw. Irċivejt xi ħaġa. Il-qalb, għax il-qalb hija kollox. X'tip ta' ħamrija hija qiebsa, għandha bżonn titħammel, għandha bżonn titkisser, ħalli ż-żerrija tinżel iktar. Jew imħawla diġà u lesta, rċiviet.
Ekk irċivit. Thank God, għax minnaw ħatoħroġ mibdula. Emmen ħatirċievi. Grazzi mulej. Temmen li jekk titlob taqla. Temmen fit-talb. Għandek xi dubju li jekk titlob ħataqla jew le? Daw huwa mistoqsijiet li tajjeb li nagħmluhom ta' għax juruk fejn int testa lik innifsek. Temmen li Alla jisma' t-talb tiegħek. Temmen. Grazzi mulej. Domnek itlaħi. Nixtieq nagħmel did-dikjarazzjoni u għajduha miegħi fuq dak li aħna illum tlabna. Għajduha miegħi. Jiena ħaġa waħda ma' Kristu. And mean it from the heart. Jiena ħaġa waħda ma' Kristu. Għax fih ngħix u nitħarrek u l-eżistenza tiegħi qiegħda fih. F'din l-aqda miegħu jien sopranaturali. Alleluja. U l-mart, l-ansjetà, il-biża u n-nuqqas ta' maħfra ma jistux jibqu fija. Jiena qalbina u b'saħħti fi Kristu Ġesu u ngħix il-ħajja abbundanti li hu provda lija. Amen u amen. Alleluja. Thank you, Jesus. Però, grazzi mulej, qabel nagħlqu totalment, ħanaqralkom Iżajja 43:18-19. Għax hija skrittura li jekk poġġili f'qalbi l-mulej għalikom. La tiftakarx iżjed fi ġrajiet li moddi, la taħsbux fuq dak li ġara qabel. Arawni, sejjer nagħmel ħaġa ġdida. Feġġet issa, għadkom ma ndunajtux, se niftaħ triq fix-xari, fix-xmajjar, fid-deżert. Għalik u għalik u għalik u għalija. Grazzi mulej. Alleluja. Amen. Glorja lilek Ġesu, tal-ħnina tiegħek mulej, tal-imħabba tiegħek. Ew nbaxxu rasna l-aħwa. U verament nirringrazzjaw. Għax vera fl-ispirtu tiegħi ħassejt li l-mulej ma jridniex nibqu kif aħna. Iridna ħjar bħal kull ġenitur li verament iħobb l-uliedu. Dejjem jixtieq it-tajjeb li jara l-aħjar għal dawk li huwa jħobb. Jiena nitlob f'isem Ġesu Kristu lil kol kemm aħna din l-imħabba hekk kbira tkun dejjem tanġibbli magħna. Għax meta aħna nimxu f'din l-imħabba ma tista' tfalli qatt. Illum għejdlu mulej. Grazzi li qed twedni din il-ħajja li int qed tgħid li ħatejni nibda mulej. Inħalli warajja il-bieraħ dak li inti għadek kemet li mulej. Il-bieraħ, dak li kien qed ikisser n-niem. Dak li ma niflaħx għalih iktar mulej. ħanħalliha wara llum mulej. Imma bit-tama fik mulej bħal minti qed missier inti Alla mimli tama. U bil-fidi tiegħi fik għax permezz tal-fidi tiegħi inti qed mulej jiena bit-tama nista' nintela din il-ħajja mulej, din il-ħajja li inti mitt biex jiena ngħix fiha. Mulej aħfirli. Mulej aħfirli. Jekk jiena b'xi mod inqast li nonorak billi ngħix din it-tip ta' ħajja. Mulej aħfirli li ma kontx daqstant ta' eżempju għal min kien qed jarani mulej. Li naffartek Spiritu Santu. Il-kelma tgħid li jiena nista' nafrek mulej u ma nħallikx taħdem
كيف تتخدم في حياتي. اغفر لي مولاي. واللوم نرتشيفي الجراتسيا تياك مولاي. اللوم نرتشيفي الفرح تياك مولاي. اللوم نرتشيفي دين الحياة بلابوندانسا مولاي. نرتشيفي السلام. نرتشيفي الباce اللي تانت عندي بزون مولاي قديس. ونطلبك تاني مولاي بجدك اللي مشتاق ما نتطلرحش اكتر في اسم يسوع كريستو. احلسني مولاي اللوم ستاف من ده كله لقيت التورمنتاني، لقيت فشكني، لقيت زمني من الاسبرينسا دين الحياة بالكترة. ليه انت ستاس مولاي جسو؟ انت ستاس ات لجيت بشتاتيني في اسم يسوع كريستو. انكسر كل بيان تالادو بيش يكسر يقتل ويفرك بالدم قديس تا سيدي يسوع كريستو. بالقوة تالاسم تا يسوع نجيبه في الشيء عشينا نمن في القوة تالاسم تياك. دي جريت ايام، دي جريت ايام لحظة علي شيء مو بس. هللويا. مستر قديس عليكم اللي كنتوا أتساقونا اللوم يك فيرامنت تريدوا دون الحقيقة اللي انتم سمعتوا فوقها اللي فرصة ما كنتوش تعرفوا بيها لقت ما تستا تماجنا اللي يستاي كله. اللوم جسو أوريك طريق اللي هو طريق الفريتا والحقيقة. هو الطريق الفريتا الحقيقة هو جسو. وانت تستيدنوا اللوم في حياتك باش يجي يعيش فيك وتعيش دين الحياة. على كيت ورايا مولاي جسو. جراتسي لتايتني دين الأوبورتونيتا للوم صرت ناف الفريتا كلها فوقك. ينا اللوم ناف مولاي اللي يستاي كل حياة جديدة فيك. مولاي اغفر لي نبيتي كلها أشناف إسا اللي permettijak بس نستا ين ننحفر ونسالفا ونجي نقودك الديم. اغفر لي مولاي. نطلب قدمتيك مولاي فوقي. نطلب باش انتي تاخدني كل انتك حياتي مولاي جسو. ونمن بالما تتلي سكرتورة اللي انتي مت رجعت الشوشتايت وقيت فوق النهة اللمنتالة ينا نجحت الشيطان وده كله ليو يجيب مياه من حياتي في اسم يسوع كريستو. ونطلبك باش تمليني بالسبيرتو سانتو والساساس على دي الحياة مملية كترة باش ينا نيشا كومبليتامنت فيك مولاي. جراتسي جسو للوم نستنيش عليك. هللويا. أمين وأمين. جراتسي جسو. اللوم انفتح بيب باش انت تعيش دين الحياة. اما تقفشم ايا اشترك معنا هل تكمبلي تكبر تتصحح والمولاي كومبلي يمشيك باش بدين الحياة انت تبقى تحرس القدام وما تحرس لورا وتبقى مشي فيه وتعيش عليه. ننتقوا الاربع في السبع السبت في السبع الحد في العشرة ويكون حفنا أكتر لقات فين تستتجي والسب فاميليا كيف فرصة أتمكلك. أمين.